Fil-Life Sciences Park biswit l-Isptar Mater Dei ġie inawgurat iċ-Ċentru Nazzjonali ta' Tossikoloġija illi minnu il-pubbliku se jingħata pariri bit-telefon mill professjonisti dwar kif jitrattaw każijiet ta' avvelenament. L-iktar kawża komuni ta' avvelenament hija t-teħid ta' doża eċċessiva ta' mediċina. Mati VM News, id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għas-Saħħa Clarence Paċ qal li dan is-servizz kien offrut biss għal professjonisti fiċ-ċentri tas-saħħa l-Isptar Mater Dei u t-tobba privati. Issa hu miftuħa l-pubbliku li jista' jċempel in-numru 1774. Daw il-każijiet jistgħu jvarjaw minn xi ħaġa sempliċi bħal tingiża minn brama għal xi ħadd pereżempju li jixrob xi tip ta' likwidu li mhux suppost xorob, pereżempju bħal bleach, li tista' ovvjament tkun kondizzjoni serja ħafna. Is-Sur Paċ qal li każijiet ta' avvelenament jistgħu waslu għal mewt u għalhekk appella lin-nies biex dawn iċ-ċirkostanzi ma jaħsbuhiex darbtejn. L-esperti tagħna li qegħdin f'dan iċ-ċentru ħajgwidaw dak il-pazjent, ħajdulu ħajtu informazzjoni fuq it-telefon, jekk hu xi ħaġa li jistgħu jirranġaw dak il-ħin fuq it-telefon jgħidtuhom l-informazzjoni, jekk le jibgħatuhom l-isptar l-emerġenza biex jarawhom kemm jista' jkun malajr hemmhekk. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Abela qal li dan iċ-ċentru huwa parti mill-manifest elettorali. Il-Ministru Abela fisser iċ-ċentru bħala ħolqa importanti fil-qasam tas-saħħa anke għaliex fost oħrajn ħatibda ssir riċerka dwar din il-fera tal-mediċina.